L-Uffiċċju Nazzjonali tal-Verifika laqat talba ta' 3 membri tal-Partit Nazzjonalista fil-Kumitat Permanenti dwar il-Kontijiet Pubbliċi, Darren Carabod, David Agius u Graham Bencini. Flimkien mal-kelliema l-Kultura Ġuli Zara sabiex ikun investigat l-infiq ta' kważi 137 miljun euro. Lill-Kummissjoni Maltija tal-Films għamlet minn flus il-poplu u li tat lill-entitajiet irreġistrati barra minn pajjiżna bejn Settembru tal-2018 u Awwissu ta' din is-sena. Fit-tweġiba tiegħu l-NAO qal li se jkun qed jinvestiga fost l-oħrajn jekk ix-xogħol tal-Kummissjoni tal-Films kien xi bbażat fuq strateġiji nazzjonali u ministerjali ċari, filwaqt li analizza jekk il-pjani finanzjarji kinux jinkorporaw dettalji tal-attivitajiet prinċipali kollha tal-Kummissjoni Maltija tal-Films. Il-Partit Nazzjonalista għamel din it-talba wara li t-Times velaw kif il-kumpanija li qed tipproduċi l-film il-ġdid tal-Gladiator ingħatat 47 miljun euro mit-taxxi tal-poplu bħala parti minn skema li tagħti lura 40% mill-flus li jkunu ntnefqu lill-kumpaniji li ddeċidew jipproduċu l-films f'Malta. Dan il-film hu wieħed mill-54 produzzjoni li ngħataw total ta' 143 miljun euro matul 5 snin. Bħala parti minn din l-iskema, il-membri parlamentari nazzjonalisti jinsistu li 136 miljun euro ngħataw lil kumpaniji rreġistrati barra minn Malta. Huma staqsew jekk il-Kummissjoni kien iċċed taħdem bil-prinċipju tal-governanza tajba meta qasmu dawn il-fondi lil kumpaniji barranin. Flus li ħafna minnhom marru għal Hollywood. L-NAO min-naħa tiegħu qal li qed issir eżerċizzju ta' verifikazzjoni tal-effiċjenza u l-effettività tal-Kummissjoni. L-Awditur Ġenerali qal ukoll li l-investigazzjoni ser teżamina l-proċess ta' kif ġew approvati, allokati u minn fuq għall-fondi u jekk dan kien skont ir-regoli tal-Unjoni Ewropea dwar l-għajnuna mill-Istat. Il-Partit Nazzjonalista insista li dawn il-miljuni setgħu jintnefqu fuq setturi differenti, fosthom anke biex tissaħħaħ il-kultura Maltija jew biex jittiebu riżorsi u talenti lokali, anke fl-industrija tal-films innifisha.